Il-viżjoni tal-Prim Ministru tiegħi dwar is-settur tat-turiżmu huwa li fuq medda ta' 5 sa 7 snin nagħmlu repositioning biex f'Malta nġibu aktar turisti li jom fuq il-flus u li jagħtu aktar kontribut ekonomiku lill-pajjiż. Jiena diġà konfidenti u kuntent li terz mill-ekonomija tagħna tiġi ġenerata mis-settur tat-turiżmu u li ħafna tigawdu grazzi għal strengthening li kellna fil-rotot minn diversi airlines, grazzi għall events li qed noħolqu. Meta jiġi l-turist li pajjiżna, irid ikollu infrastruttura mill-isbaħ, lukandi sbieħ u irid ikollu events ukoll li jattirawh li pajjiżna. Biex dan iseħħ qed għaddejjin minn transition process ta' product improvement. Jiena konfidenti li dal-proċess qed isir u iva qed nattiraw lejn Malta turisti li qed jonfqu iktar flus f'pajjiżna. Il-pajjiż qed isir lifestyle leisure destination fejn m'għandniex resort, ma nistgħux inħabtuhom ma' Spanja u ma' Turkija, m'għandniex resorts kbar, fejn turisti jiġi f'pajjiżna u jintelaq fuq il-bajja għal ġimagħtejn sħaħ, imma il-viżjoni tagħna li pajjiżna tkun li turisti ġew Malta l-4-5 ijiem, ikollu teatru mill-aqwa, jkollu affarijiet jagħmel u jgawdi u jieħu pjaċir u jgawdi l-kultura tagħna u konfidenti li dan jista' jseħħ.